Illum qegħdin hawn għax dak li qed jiġri fuq il-baħar fiż-żona ta' salvataġġ Maltija ma jirriflettix it-twemmin u l-valuri Maltin li ommijietna u missirietna ħallewna. Illum qegħdin hawn biex minnu bħali li trabbejt bil-valuri ta' rispett, tal-imħabba u ta' solidarjetà lej kull bniedem mingħajr preġudizzju u li nemmen bisħieħ li drittijiet tal-bniedem qegħdin hemm verament għal kulħadd. Nuru li dak li qed iseħħ mhux qed iseħħ f'isimna. Illum qegħdin hawn biex inħarsu lejn wiġġ it-tifla li tirrappreżenta ħafna tfal oħra, biex ġenituri bħali iqedu wiċċ uliedhom flok tagħha u jsaqsu lilhom infushom x'jagħmlu jekk uliedhom ikunu fil-periklu. Jagħmlu minn kollox biex jeħilsu mill-periklu mill-mewt, kemm jekk minħabba l-gwerra, kemm jekk minħabba l-persekuzzjoni, kemm jekk minħabba kwalinkwe sitwazzjoni oħra. Insaqsi lil min akkuża lill-omma x'jagħmel jekk Alla ħares qatt ikun dawn iċ-ċirkustanzi disprati. Ma jagħmilx minn kollox biex jeħles u jsalva lil uliedu mid-tbatija u l-ħruxija. Jien bħala hekk nagħmel. Nuża kull mezz possibbli biex insalva lil binti. Insaqsi minn meta bdejna nażlu bejn dawk li għandhom igawdu drittijiet umani tagħhom u bejn dawk li jidrilna għandna id-dritt inċaħduhomlhom. Dil-politika żbaljata ma tixraqx il-valuri li fuqha inbnejna aħna bħala ġens u l-Ewropa. Pajjiżna mill-istorja tiegħu dejjem kien ta' sosten għal dawk li qed isofru u qed ibatu. X'inbidel daqshekk? Fejn hija l-qalb Maltija li tħabbat għal min għandu bżonn? Fejn huma l-valuri li tant iddistingwewna minn ħadd ieħor matul iż-żminijiet? X'ġara, x'qed jiġri? Meta nifqu drittijiet tal-oħrajn, qed nifqu drittijiet tagħna wkoll. Illum huwa ħadd ieħor u għada min jaf inkunu x'aħna li drittijietna jiġu mkasbra u vjolentati bħalma fuq kollox ġieli ġranna fil-modi tagħna. Aħna fid-dmir li nifhmu x'qed jiġri. Huwa fl-interess tagħna kollha li nifqu kontra politika li qed tifret il-bnedmin u qed iġġielna niġġieldu kontra drittijiet ta' bnedmin oħra. Għaliex hemm min għandu l-interess li jifred il-familja umana waħda li tgħix taħt l-istess kappa tax-xemx. U hawn nerġa' nistaqsi. Meta l-Ewropa se taqbad il-barri minn qrunu u twetta dak li ċbajna nisemgħu minn summit għal ieħor dwar l-immigrazzjoni. L-Ewropa li kolonizzat u gawdiet minn ġita ħafna minn dawn il-pajjiżi għandha r-responsabilità li tal-anqas tkun il-mezz biex tħeġġeġ u tiffaċilita imbqar in-negozji Ewropej biex jinvestu onestament f'dawn il-pajjiżi ħalli jinħoloq xogħol dinjituż għaż-żgħażagħ ta' dawn il-pajjiżi. L-Ewropa għandha r-responsabilità wkoll li tieqaf tesporta l-armi lil dawn il-gvernijiet korrotti li biex iżommu l-poter assolut fuq il-popli tagħhom qed jeqirdu l-ħajja dinjituża lil tant u tant tfal, żgħażagħ u familji. L-Ewropa għandha dmir ukoll li tgħin biex jiġu żviluppati dawn il-pajjiżi s-sistemi u r-regolamentazzjoni meħtieġa biex kulħadd jkun jista' jgawdi id-drittijiet li jixirqu u huma dritt ta' kulħadd. L-Ewropa għandha jkollha l-viżjoni li tara li la tindaħal u naqqas timponi s-sistemi li għalija huma adattati u għalina wkoll iżda għal dawn il-pajjiżi ma jreġġux fil-kuntest tagħhom. Jien m'iniex qed insemmi l-Ewropa biex niġġustifika u nwaħħlu kollox fl-Ewropa u niġġustifika din il-ħniżrija umana li nħallu n-nies f'nofsa baħar u nħallu tfal imutu bil-għaġġ. Aħna bħala Maltin u l-Gvern u l-awtoritajiet Maltin
kellna dmir li nsalvaw lil din it-tifla u lil kull min ikun fil-periklu. Li nsalvaw l-20% tal-migration flow li huma tfal. Diskussjoni mbagħad għandha tiġi wara li nsalvaw il-ħajjiet. Fejn huma l-valuri tas-solidarjetà effettiva ma' qarna li tant trabbejna fozza fihom. Illum qegħdin hawn biex insellmu l din it-tifla li tirrappreżenta mhux biss il-ftit tfal li nafu x'sar minnhom fuq il-baħar. Iżda qegħdin hawn biex insellmu lil dawk it-tfal kollha li ħajjithom inħasdet qasir l-għomur. Jew għax maqbuda fil-gwerer, jew għax qed imutu bil-ġuħ, jew għax knieqsa mill-aktar affarijiet u servizzi bażiċi, jew għax intilfu fil-ħarba l-paċi u għall-prosperità li kienet tixirqhom bħal din it-tifla. Din it-tifla jisimha Luġin. Grazzi. Now there will be someone from the Syrian community, Zakaria.